Ġie ffirmat ftehim bejn il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija u l-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali. Dan il-ftehim qed ifassal pjan ta' kollaborazzjoni bejn dawn iż-żewġ entitajiet biex ikomplu jappoġġjaw u jsaħħu l-innovazzjoni fis-settur diġitali. L-MCST u l-MDIA se jaħdmu flimkien u jagħmlu l-almu tagħhom biex jisprunaw l-iżvilupp fil-qasam ta' teknoloġija diġitali ġdida billi jaqdu flimkien u jiżaw il-ħiliet, il-kompetenza u l-esperjenza tagħhom. Dan għandu jtejjeb l-impenn fil-qasam ta' teknoloġija diġitali f'Malta. Din il-kollaborazzjoni se tkun tarġa' oħra biex tidher il-viżjoni ta' Malta li tkun ċentru ta' eċċellenza fil-qasam diġitali. L-għanewlieni tal-MCST u l-MDIA flimkien huwa ċar li jindirizzaw l-isfidi lokali f'dan il-qasam. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri spjega li dan il-ftehim għandu lan li jsaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ partijiet prinċipali f'din il-mixja kontinwa lejn il-qalba diġitali. Biex naraw l-ekonomija tagħna tkompli tikber f'setturi li aħna bħala gvern qed nippromovu, speċjalment fejn tidħol riċerka u innovazzjoni, u allura li hemmhekk tkun tista' inti toħloq attività ekonomika li trendi jippagi ħafna aħjar u allura rendiment iktar l-ekonomija ta' pajjiżna, din hija fil-fatt huwa ftehim sabiex ikompli jimbotta lejn dik id-direzzjoni. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Tsoparditanti spjega li b'dan il-ftehim żewġ entitajiet ingħaqdu flimkien fil-vjaġġ li l-pajjiż irid jagħmel lejn il-qalba diġitali li jmiss. Dan il-ftehim li jirrigwarda propju dan is-settur tad-diġitali, speċjalment fejn tidħol ir-riċerka u l-innovazzjoni, għandna żewġ entitajiet tal-gvern li jingħaqdu flimkien fejn se jaqsmu in-knowledge tagħhom kif ukoll l-expertise b'hekk se nkunu fl-aħħar mill-aħħar qegħdin noffru esperjenza aħjar liċ-ċittadini Maltin u Għawċin.